jatturu minn attività għall-oħra li qed itella l-Partit Laburista fost il-lokalitajiet illum ninsabu hawnhekk ġewwa Santa Venera. Il-forma ta' din l-attività se nkunu qegħdin nisimgħu minn nies firxa wiesa dinamika ta' nies li ġejjin minn kull faxxa sas-soċjetà u l-Prim Ministru ser ikun qiegħed imbagħad jirrispondi għall-interventi l-opinjonijiet, l-sfidi, ir-realtajiet tagħhom. Però Prim Ministru l qabel kollox ma nistax ma nibdiex bl mistoqsija jiena wara l-iżvilupp politiku illi kellna illum bitħabbira tal-Deputat Prim Ministru Chris Fearn illi ħabbar wara illi l-inkjesta lejliet elezzjonijiet nazzjonali ħabbret illi se tkun qiegħda tieħu passi kontra diversi individwi. Inti ma ħsibtiex darbtejn aġixxejt mal-ewwel kont deċisiv batt ukoll id-Deputat Prim Ministru u qed li jikkunsidra l-pożizzjoni tiegħu. Minkejja li żamm mal-pożizzjoni tiegħek, l-ħsibiet tiegħek dwar dan u triq il-qudiem. Jiena fi Chris kelli għatandi u jibqa' jkolli fiduċja sħiħa. Għaliex huwa bniedem integru, bniedem li l-kapaċitajiet tiegħu jafhom kulħadd. Bniedem li tmur barra l-pajjiż, partikolarment titħaddet fuq is-suġġett tas-saħħa u huwa rikonoxxut internazzjonalment. Għal dan kollu jien insellimlu. U illum kienet ġurnata fejn għaddewla ħafna ħsibijiet, riflessjonijiet. Mort lura l-2020 fejn f'Jannar sliftun il-fiduċja tagħkom biex immexxil dan il-partit u ftit tal-ġimgħat wara ġara dak li ħadd ma kienet jantiċipa li se jiġri, pandemija. Pandemija li laqtet id-dinja. Niftakar l-ewwel kabinet li Chris kien tella s-suġġett tal-pandemija kien qal ejja nibdew nagħlqu ċertu destinazzjonijiet minn barra lejn l-ajruport tagħna. Kienet ħasda kbira, ma immaġina. Jiġi l-Ministru għas-Saħħa, Deputat Prim Ministru, u jgħidlek tittagħlaq l-ajruport għal ċertu destinazzjonijiet. Kulħadd kien ixxukjat niftakar fil-kabinet dakinhar. Mbagħad is-sitwazzjoni kif żvolġiet f'Marzu tal-2020 tafu għall-koll. Kellna l-ewwel każ u minn ċertu destinazzjonijiet għalaqna l-ajruport kollu, il-portijiet, l-ekonomija tal-pajjiż jew l-maġġoranza tagħha. U dis-sitwazzjoni konna ngħidu ma ħaddum ġimgħat, ħaddum xhur, ħaddum snin, ħadd ma kien jaf ar-risposta. Kienet ċirkostanza li ħadd ma kien jaf x'se jiġri u kif għandna nilqgħu għaliha. Però f'dak il-mumenti diffiċli sibt bniedem li kien ta' spalla lija l-ħin kollu. U dak kien Chris. Fejn ma ninsewx ukoll il-pajjiż bħal bqija tad-dinja kien inħakem minn biża'. Talet nirrakkuntaw 4 snin ilu milux wisq li ġara. Imma l-pajjiż kien terrorizzat, id-dinja kienet terrorizzata, ma ninsiex immaġini ta' katavri jinġarrew b'trakkijiet militari barra minn pajjiżna. U ma' Chris niltaqgħu mal-esperti kif nistgħu nagħmlu miżuri tas-saħħa biex nilqgħu għas-saħħa tal-poplu tagħna. U dik l-esperjenza ta' ħidma miegħu baqgħet miexja nista' ngħid sal-bieraħ, sa dalgħodu stess. U llum ngħid illi jekk tilef xi ħadd u tilef xi ħadd illum kien il-pajjiż. Il-pajjiż illi tilef persuna integra, li tilef persuna illi dejjem kienet hemmhekk għall-poplu tagħna u ngħid ukoll għaliex il-pajjiż tilef waħda mill-aktar persuni li f'dan l-aħħar snin taw valur lill-pajjiż. Sfortunatament, kif semma Wayne qabli, titlaq dak kollu minn inkjesta maġisterjali illi suppost inalqet f'60 ġurnata, bdiet 5 snin ilu, ġiet fidejn min iddeċidija fl-aħħar 4 snin u nofs ilu maqbużin, u mhux talli qabżet is-60 ġurnata, imma baqgħet għaddej 4 snin u nofs. U il-ġurnata li għażlet biex tagħlaq l-inkjesta kienet il-ftuħ tal-kandidatura l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Issa l-konklużjonijiet kulħadd jasal għalihom. Għaliex inkjesta li damet għaddej 4 snin u nofs ingħalqet mal-ftuħ tal-kandidatura f'kuntest ukoll li jiena kont kellimt 3 xhur ilu f'Jannar l-għadda dwar kemm kelli informazzjoni
illi l-eluq tal-inkjesta, jekk mhux il-kontenut ukoll kien maħsub biex jinfluwenza dal-moment li qegħdin fih bħalissa, jew dak li trid jiġri fit-8 ta' Ġunju. U allura mbagħad illi l-poplu wkoll irid jagħmel ir-riflessjonijiet tiegħu dwar jekk fit-8 ta' Ġunju u biex lest li jħalli lill-establishment jikkastiga lil min kien lil min ta' u lil min baqa' jagħti sal-aħħar mument servizz mill-aktar lejali lill-poplu. Jekk hux lest li jħalli lill-establishment jikkastiga u jsawwat lil min forsi l-establishment iħoss li naqsu għax ċaħdu mid-dritt divin illi jemmen li għandu li jmexxi lil dan il-pajjiż. Jekk hux lest il-poplu jħalli lill-establishment jikkastiga lill-oħrajn illi d-dnub tagħhom kien illi f'mumenti diffiċli oħra li kellu dan il-pajjiż meta għadda minn evalwazzjoni tas-sistemi finanzjarji tiegħu kellek nies mill-iktar lejali li warbu l-interess partiġan, però ħarsu lejn l-interess ta' poplu wieħed, ħadmu kemm felħu biex dan il-pajjiż baqgħu imexxuh il-qudiem, ma seħħewx il-kriżijiet ekonomiċi li ħasbu jew li ħaseb l-establishment anzi għandna l-iktar ekonomija b'saħħitha llum, imma x'dak il-persuni kienu lejali lejn l-istat, lejn il-poplu, illum hemm min irid jipprova jtihom il-kastik tiegħu. Għalhekk illum nagħlaq dil-parti tal-intervent b'sens ta' dieqa iva. Sens ta' dieqa, però fl-istess waqt inħares il-qudiem ukoll lejn dak il-mument fejn il-proċeduri kontra Chris jingħalqu, imma forsi dakinhar mbagħad il-pajjiż jgħid kemm kienet ikbar it-telfa illi kellu llum il-ġurnata. L-integrità ta' Chris indiskussa, l-kapaċitajiet tiegħu wkoll. Il-fiduċja li għandna nesprimu lkoll fih tibqa' waħda b'saħħitha. Jien ma' kull min kien lejali fil-ħidma tiegħu lejn dan il-pajjiż se nibqa' warajh u se nibqa' niddefendih u se nibqa' nappoġġjah bis-saħħa, bis-saħħa u bis-saħħa kollha. Grazzi, Prim Ministru. Naturalment dawk hawnhekk preżenti jingħaqdu miegħek ukoll għas-support illi qegħdin nagħtu lid-Deputat Prim Ministru. Ħammorru mal-ewwel issa biex nagħtu bidwa għal din l-attività billi nisimgħu minnkom. Intom li qegħdin hawnhekk preżenti se nisimgħu dwar suġġetti interessanti firxa wiesa tas-soċjetà huma kollha punti li jolqtu lil kull wieħed u waħda minnha. U allura min se jagħmel l-intervent tiegħu nitolbu issa biex jintroduċi lilu nnifsu u x'inhuwa fl-aħħar mill-aħħar ukoll l-irwol tiegħu jekk iġobkom nippruvaw nżommu wkoll konċiżi ħalli nkunu nistgħu nisimgħu lil kulħadd. Inħalli fidejk. Viktor Kamilleri, ex-Tarsnar, jagħtaw fisem il-ħaddiema tat-Tarsna li ġew mormijin u ddiskriminati fl-2003. Ngħid hekk il għaliex aħna mingħajr avviż ta' xejn irċevejn it-traddar fejn remewna minn ġod Tarsna u għadbuna f'kumpanija. 10 snin mormijin u friżati sakemm inbidel il-gvern fl-2013. Hemmhekk irrikonoxxina u ta' ftehim kollettiv. Kien tajjeb, mhux biżżejjed. Tajjeb ħafna li inti, Aziz Prim Ministru, irrikonoxxejt l-inġustizzja kbira li twettqet magħna mħabba l-kulur politiku xejn iżjed u xejn inqas. Kawża ilu 20 sena, kważi merbuħa ma qatt ma naslu għaliha. Inti mingħajr ma kont obbligat tajtna kumpens, jew se nitaw kumpens beda l-makkinarju. Ta' dan aħna grati, nirringrazzjaw, nappella l-sħabi ex-Tarsnari biex jirrikonoxxu dan kollu billi fit-8 ta' Ġunju jagħmlu d-dover tagħhom. Fuq nota nixtieq nagħlaq biha billi nsellem ex-Tarsnar ta' qalb kbira, maħbub, jafu kulħadd, il-papa ta' Naomi Takija. Nisa nhar il-ħamis stess kien l-uffiċċju qed nitkellmu kemm kien ferħan għalkemm ma benefikax minna, kemm kien ferħan
li l-ħaddiema tat-tarsna ġew rikonoxxuti għal dak li twettaq vendetta politika kontrihom. Nirringrazzjak. Saqsewni minnu l-establishment, u l-establishment huwa dak illi kkaġuna ċirkostanzi bħalma spjegajt int. X'uritna fl-2013? Pataflun inġustizzji. Pataflun inġustizzji mal-ħaddiema, ma' ħaddiem onesti bħalek u oħrajn. Ma' ħaddiema li ta' kuljum imorru jissugraw ħajjithom fuq il-post tax-xogħol bħal tiegħek li għandu ċertu sogri, imma l-imbagħad l-establishment ta' dakinhar ħass illi kellu ikun inġust magħhom joħloq ilhom sitwazzjonijiet anomali għax kien komdu kulħadd. U fl-2013 telaq proċess biex dal-inġustizzji bdejna nsewwuhom. Jien niftakarna qabel l-2013 kont involut fi proċess fej provajna mal-gvern preċedenti insewwu inġustizzja mal-pulizija. Jiġifieri l-pulizija dakinhar kienu ħadmu xogħol, ħadmuh daw bis-sigħat irreġistrati li ma tħallsux tiegħu. Ma tħallsux tiegħu, ħadmu mijiet jew eluf ta' sigħat li ma kinux qed jitħallsu tagħhom. Il-gvern kien irrikonoxxa li kellu dritt, jew kellhom dritt jitħallsu. U domna u laqat, għax jisimgħu kieku dejjem kienu. Laqat, xhur, għaddejjin, u għandna raġun, u għandkom raġun. Meta ġew għal punt biex iħallsu, ir-risposta taf x'kienet dakinhar qalu għadda żmien preskritta waqgħod biżmien it-talba tal-pulizija. Dan għall-ħlas ta' xogħol li kienu wettqu. Bħal dawk sibna pataflun ta' sitwazzjonijiet tal-ħaddiema tax-xatt, tal-korpi, pataflun minnhom u bdejna nsewwuhom bħala gvern waħda wara waħda. Kien hemm nies li neħqu mietu. Għamilna ġustizzja mal-werrieta tagħhom. U kien proċess li waqt l-aħna għaddejjin bdew ifeġġu inġustizzji minn kullum kien. U il-każ li semma l-ħabib tiegħi niftakar li kien każ ukoll li kont iddiskutejtu ma' Jesmint Marshall, illum kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, li kien għamilha wkoll il-battalja tiegħu li jipprova jsib ġustizzja għal dawn in-nies. Individwalizzajna x'kienu l-ilmenti u għalhekk ukoll li f'kabinet propju ta' ftit jimilu tajna deċiżjoni ċara li titwettaq ġustizzja ma' dil-kategorija ta' persuni wkoll ex ħaddiema ta' dry docks, ex ħaddiema ta' shipyards, ex ħaddiema ta' Telemalta, magħhom ukoll saret inġustizzja li bdejna wkoll nindirizzawha. Skoprejna realtà oħra. Il-ħaddiema li kienu jaħdmu fil-Verdala snin ilu. U kien hemm min qalilna wkoll ma daw mhux mal-privat kienu jaħdmu u madda ta' żmien mit-tmeninijiet. U vera legalment forsi ħadd minnkom ma kellu raġun legalment, imma moralment konna nafu li kellhom raġun. Stajnu żajna l-virga tal-liġi, l-kejl tal-liġi, u ngħidu kif kienu jgħidu n-nazzjonalisti jew għadda żmien jew bil-qorti titilfuha. Imma jekk jien kont naf li dan nies ħaqhom ġustizzja, li għandhom raġun, li minn xtejt il-liġi m'għandhom raġun, stajna nkunu ċassi għalihom u mbagħad niġu nitkellmu fuq il-ġustizzja man-nies u kien għalhekk illi aħna qatt mhux se nkunu xħaħ mal-ħaddiema, partikolarment dak il-ħaddiema li tantu tant ikkontribwew biex dal-pajjiż mexa l quddiem. U għall-istess użajna mal-ħaddiema tal-Verdala. Rajna li kien hemm din l-inġustizzja ma tħallsux data notice li kienu ħadmu xogħol onest li ħadmuh u ma tħallsux forsi vera mill-privat. Ma kien hemm ċirkostanzi partikolari. Tlajna kabinet fil-jiem li għaddew għad nisma' tal-pajjiż għandu ekonomija b'saħħitha, finanzi tal-pajjiż li huma b'saħħithom. Mela l-finanzi tal-pajjiż jippermettu, l-ekonomija tippermetti. Ejja ħanibqgħu nagħmlu iktar ġustizzja mal-poplu tagħna. Imma swaqafnem laqqas. Għaliex biex titħaddet fuq il-ġustizzja soċjali, meta mbagħad tiġi msejjaħ biex twettaqha, ma tistax tgħid inħoss għan-nies imma ma naġixxix. X'realtà oħra skoprejna? Kellimt ma' Ġulja Farrugia kont u qalt li prima tli tafhem din realtà ta' ommijiet li fis-snin 50 u fis-snin 60 kienu tqal kellek uħud li tqala waqfet u kellek uħud li kellhom trabi
b'diżabbiltajiet serji. Kienet konsistenti din. Fost ommijiet illi kienu ħadu pilloli magħrufa bħala talidomid. L-imbagħad wara ġie skopert illi jagħmlu diżabbiltajiet serji. Ir-risposta x'se tkun? Kieku kien ħadd ieħor x'kien jgħid. Preskritta għadda żmien mill-ħamsinijiet, mis-sittinijiet, imma x'għedna aħna. Mhijiex kategorija ta' persuni li soffrit inġustament ukoll. Ħarisna x'għamlu pajjiżi oħrajn. Pajjiżi oħrajn irrikonoxxew għad ir-realtà. Stajna konna insensittivi. Stajna għadna forsi hawn ftit wisq nies illi għadhom jew ħajjin jew li għadhom għaddejjin minn dir-realtà. Hemmhekk konna nkunu lejali aħna lejn il-prinċipji tal-ġustizzja soċjali jew ma konniex. U allura d-deċiżjoni kienet waħda ċara. Morna rġajna għand il-kabinett, diskussjoni hemmhekk u għal din il-kategorija ta' persuni tajna 3 miljun euro. 3 miljun euro oħra illi se jkunu qegħdin jinqasmu se jkun hemm proċess ta' evalwazzjoni niskrutinjaw każ b'każ sabiex issir ġustizzja wkoll ma' din il-kategorija ta' persuni. Oħrajn illi kellhom mart industrijali li qabdithom l-asbestosis minħabba li kienu esposti għall-asbestos fuq il-post tax-xogħol. X'stajn qednilhom mhux l-għadda żmien kontu taħdmu 20-30 sen ilu fl-asbestos illum ġejjin ħadd ieħor hekk kien għamlilhom lill-pulizija ta' xogħol li ħadmu. Imma lejli l-kuxjenza tini li l-ħaddiem ngħidlu għax għadda żmien met inti marit ngħidlu naraqlu l-bib magħluq. Kellmuna il-familjari tagħhom u mill-ewwel għaddilhom din hija realtà nafuha u se nindirizzawha u indirizzajniha. U għamilna ġustizzja wkoll ma' dik il-kategorija ta' ħaddiema. L-għażla fit-8 ta' Ġunju hija wkoll dwar dat tip ta' deċiżjonijiet. Jekk tridux li mmorru lura għall-establishment li dal-inġustizzi kien mhux biss joħloqhom imma isammar il-musmar fihom kif kien għamel mal-Pulizija qabel l-2013, jew jekk tridux illi jkun hemm gvern illi minkejja li l-inġustizzi ħoloqhom ħadd ieħor jew saru fi żmien ieħor, xorta ifittex is-soluzzjonijiet għalihom u xorta jfittex illi jsir ġustizzja għal kull kategorija tal-poplu tagħna. Mit-tard snara ħanaddu għal suġġett ieħor miġdid infakrek kemm titruġi li kien nifsek x-xogħol tiegħek u nħalli fidejk għall-intervent. Grazzi ħafna, jiena Metew Attard, President ta' Union ġdida jisimha Solidarjetà. Fil-bidu ta' is-sena ħloqna sezzjoni speċifikament għal ħaddiema li jikbru. U xtaqt ngħid iktar fuq li rajna dan is-settur fl-aħħar xhur. L-ewwel nett tajjeb li ngħidu qabel l-2020 ma kienx hawn liġi li tirregola dan il-kirijiet residenzjali privati. U konna naraw sitwazzjonijiet fejn is-siti daħlek għax-xitwa u fis-sajf ikeċċik ħalli daħħal it-turisti. Il-gvern daħħal liġi fl-2020 li tindirizza dawn is-sitwazzjonijiet u rajna binkejja xorta ċertu sidien li ma jimxux ma l-ispirtu ta' din liġi u bdew jiffullaw il-proprjetajiet tagħhom bin-nies għad-detriment tal-inkwilini, tal-ġirien u anke tas-soċjetà. Fl-aħħar xhur konna involuti fil-proċess ta' konsultazzjoni mal-Ministru Galdes u mal-Ministeru tal-Akkomodazzjoni Soċjali u nixtieq nirringrazzja lill-Gvern tal-li issa daħħal standards biex dawn is-sitwazzjoni ma jerġgħux isiru. Għamilna xogħol ukoll dirett mal-inkwilini u rajna sitwazzjoni fejn minkejja ħafna mis-sidien u l-inkwilini għandhom relazzjoni tajba, rajna ċertu problemi ta' reba mingħand is-sidien. Reba li issa raw kif jista' jkun jixorbu kemm jista' jkun mill-pagi tal-ħaddiema. Sfittxajna f'sitwazzjoni fejn terz tal-inkwilini qegħdin overburdened bil-kirja tagħhom, ġiet iħallsu l fuq minn 30% tal-pagi tagħhom fil-kirja. U is-sitwazzjoni minkejja l-gvern żied is-sussidju, il-perħabba l-prezzijiet qed jitilgħu ħafna, brata maġra ħafna, il-sussidju fl-aħħar qed jispiċċa fil-but tas-sit minflok biex jgħin il-vulnerabbli. Fil-fatt il-rata tal-inflazzjoni tal-kirjiet mill-2011 kienet ta' 150%. Il-rata tal-inflazzjoni tal-ikel f'dan iż-żmien kien ta' 50% u l-gvern daħħal miżura importanti ħafna biex jistabilizza dawn il-prezzijiet.
Diġà jeżistu miżuri li jirregolaw iż-żidiet permissibbli fil-kirjiet, iżda dawn japplikaw biss għal kontratti li huma twal minn sena. U s-sidin li qed jagħmlu sfortunatament joffru biss kuntratt ta' sena ħalli bejn kontrattu ieħor jollu l-prezzijiet bla limitu. Fil-fatt, is-sena l-oħra minn 35,000 kontratt ġdid li ġie reġistrat mal-Awtorità tad-Djar, 600 biss minnhom kienu twal minn sena. U kif taf, in-nies li jikru ħafna minnhom huma vulnerabbli u iż-żidiet sostanzjali fil-prezzijiet qed irresqhom lejn il-faqar u qed jisresqhom ukoll lejn akkomodazzjoni li mhux adegwata. U staqt insaqsi x'inhi l-viżjoni tal-Partit Laburista lejn dan is-settur fis-snin li ġejjin, partikolarment rigward il-prezzijiet. Grazzi. Leonet xtaqt nirringrazzjak tal-ħidma tiegħek tal-settur sensittiv u l-mod kif imxejna f'dal-aħħar xhur nemmen li huwa l-mudell għandu juża l-Gvern. Dak il-Gvern, Ministeru responsabbli fuq naħa waħda l-stakeholders fuq in-naħa l-oħra għaliex ħadd bħalek ma jaf is-suq, ħadd bħalek ma jaf dar-realtajiet illi semmi inti, għalhekk illi din l-importanza ta' sinerġija bejn il-Gvern, stakeholders rispettivi f'settur u mbagħad bħal dak tal-kirjiet. Jiġifieri x'kienet waħda mill-ikbar riformi li għamilna f'dawn l-aħħar 3 snin. Il-riforma li dal-pajjiż kien ilu jipposponija snin twal. Il-kirjiet ta' qabel il-1995. Mela hemmhekk kellek mostru. Kulħadd kien jiddeskrivih dak huwa mostru li ħadd ma rid imismiegħu. X'inhi r-realtà? Kellek sitwazzjoni ta' dak li jissejħu kirjiet protetti, jiġifieri għandek liġi għalihom illi tipproteġihom kirjiet f'ammont baxx u jibqgħu jiġġeddu għal dejjem ta' dejjem, però mill-banda l-oħra filwaqt li l-liġi kienet tagħti l-protezzjoni lil min qed jgħix, lill-inkwilin, fl-istess waqt kellek is-sidien li bdew jikkontestaw għal-liġijiet u x'ġara, bdew jirbħu kawża wara kawża wara kawża wara kawża. U għall-ewwel il-kawżi kienu bdew jgħidu illi il-Gvern għandu jagħti kumpens lis-sidien. U mbagħad ftit il-qrati bdew jixħtu lill-inkwilin il-barra u kellna sitwazzjoni fejn mhux biss il-Gvern kellu jħallas miljuni kbar ta' kumpens, anke meta mbagħad is-sidien bdew imorru l-Ewropa, miljuni kbar. Imma kellna sitwazzjoni fejn l-inkwilini l-kerrejja bdew jispiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom, bdew jispiċċaw mingħajr dar barra. Mbagħad imorru l-awtorità tad-djar u ssibbilhom residenza alternattiva. X'fhimna dakinhar? Għadna hemm żewġ għażliet, jew nħallu sitwazzjoni texieren ta' snin ta' problemi ta' snin għaddejja, jew nidħlu għall-isfida. U d-deċiżjoni kienet waħda ċara flimkien ma' Rodri Galdes li mmorru għal din l-isfida u nsibu soluzzjoni għaliha. U ma kienx faċli għaliex għax inti kellek munita u kull munita għandha żewġ naħat. Kellek in-naħa ta' munita tal-munita li titkellem fuq l-interess tal-inkwilin, illi kellu kirja ta' madwar 200 euro fis-sena. Dik kienet il-kirja dakinhar meta ndirizzajna l-problema. Imma kellek is-sidi li bdew jgħidu l-nas ma jien l-unika proprjetà li wrid mant il-ġenituri tiegħi. M'għandix residenza oħra, jiena stess. Jew għandi tfal illi kellhom imorru jixtru jiddejnu. U ta' dil-proprjetà jien qed nieħu 200 euro fis-sena. Jiġifieri kellek realtà li ridna nindirizzawha f'żewġ dimensjonijiet. U sibniha soluzzjoni. Sibna soluzzjoni fejn il-kirjiet ġew riveduti l fuq biex jagħmlu ġustizzja mas-sit. Imma d-differenza ma xħatniex fuq l-inkwilin, id-differenza ħallasa kollha kemm hi il-Gvern. Sitwazzjoni fejn meta mbagħad il-bord tal-kera bada jirrevedi l-kirjiet minn 200 euro fis-sena, dew jitilgħu 10,000 euro fis-sena l-kirjiet, però lil min kien f'dar residenzi tajn jħserħan il-moħħ sħiħ li mhux se jiġi żgumbrat, li jibqa' jgħix fir-residenza tiegħu, li ma jħallas ċenteżmu iżjed minn dak li kienet iħallas, u għamilna ġustizzja mas-sit ukoll. Dik kien il-kobor tar-riforma li għamilna dakinhar, mela dik kienet kirjiet ta' qabel il-1995. Imbagħad dak li semma s-sinjur, il-kirjiet ta' wara 1995 li għandhom qafas ta' liġijiet differenti li jgħod talihom. X'għamilna hemmhekk? Għax sibna ma' wiċċna dir-realtà illi smajna aktar qabel kellek sitwazzjoni fejn kirja ħadd ma kien jaf li teżisti, għax il-kirja kienet tiġi firmata jew bil-kelma u ħadd ma jirreġistra. Daħħalna l-obbligu tar-reġistrazzjoni.
Mela l-istat għall-ewwel darba l-awtorità ta' djar kienet saret taf min qed jikri lil min u fejn qed jikri lil min u x'proprjetà hi. Dit titħallas it-taxxa fuq il-kirjiet li qabel ma kinux jiġu reġistrati. Imbagħad bdejna ndaħlu protezzjonijiet ġodda favur l-inkwilin li kienet jispiċċa ħafna drabi kif smajna f'sitwazzjoni vulnerabbli. Saħħaħna għal darba wara darba l-benefiċċju tal-kera x'jiġifieri. Jiġifieri dak l-ammont li l-awtorità tad-djar tagħtik ta' kull xahar biex tkun tista' tħallas lil kera lil privat. Sussidju ħansejjaħlu hekk tal-benefiċċju ta' mijiet ta' euro. Imma baqgħu jitwildu realtajiet ġodda. U għalhekk li dan huwa proċess kostanti fejn bħala gvern, bħala awtorità tad-djar, nibqgħu kontinwament insaħħu l-protezzjoni tal-inkwilin għax nifhmuhom mela ma nifhmhomx tar-realtajiet ta' kirjiet li jitilgħu minn sena l sena, għalhekk il-ħin kollu nagħtu inċentivi anke lis-sidien biex kemm jista' jkun jagħtu kirjiet fit-tul, anke biex nagħtu stabbiltà lill-inkwilin serħan il-moħħ li ma tispiċċax tgħix f'sitwazzjoni ta' bagalja li wara sena jkollok toħroġ minn proprjetà u timxi lejn oħra, daħħalna qafas ta' regolamenti wkoll biex inrażnu l-massimu ta' inkwilini li jistgħu jgħixu. Partikolarment meta mhumiex mill-istess familja, ġifieri għamilna proċess b'saħħtu ta' riformi fil-qasam tal-kera, però xorta ngħid illi l-ikbar inċentivi xorta rridu nibqgħu nagħtuhom biex ninċentivaw lin-nies isiru sidien ta' darhom. Issa dal-pajjiż igawdi minn madwar 80% tal-popolazzjoni li hija sitt ta' dar, ġifieri persentaġġ b'saħħtu ħafna. Però x'għedna għedna kuntenti l-għandna 80% u nieqfu hemmhekk, jew tajna aktar u aktar inċentivi biex dak il-persentaġġ mhux biss inżommuh imma nsaħħuh. Saħħaħna l-inċentivi, partikolarment għal dak li huma first time buyers. Inċentivajna fid-direzzjoni ta' fejn irridu lin-nies jixtru. Jiġifieri konxi tar-realtajiet ambjentali għedna jaqbel illi n-nies imorru jixtru fil-qalba tal-irħula proprjetajiet li jeżistu diġà jew proprjetajiet li huma mibnija milhom vakanti u aktar minn 7 snin u ilhom mibnija aktar minn 20 sena. Tafu x'inċentivi tajna hemmhekk b'saħħithom. Jekk tixtri f'għawdex proprjetà li tinsab f'Urban Conservation Area, l-gvern itik 40,000 euro f'idejk. Cash grant 40,000 euro biex tixtri proprjetà fil-qalba tar-raħal. Magħha bħala gvern nifrankaw il-vatt fuq ix-xogħlijiet. 54,000 euro vatt li tifrankom. Nifrankaw it-taxxa tax-xiri tal-proprjetà fuq dak il-proprjetajiet. Lil dak iż-żgħażagħ li jieħdu loan 1,000 euro fis-sena oħra għal 10 snin. 10,000 euro oħra. Lil dawk li jixtru f'UCA ġo Malta 15,000 euro cash grant oħra. Dawk huma s-saħħa tal-miżuri li qed nagħtu, però għandek realtajiet oħrajn ta' persuni li għaddew pereżempju minn separazzjoni personali. Realtà illi jkollok dar, ikollok dbieħħa. U fil-waqt li qabel ma kellekx inkwit li tixtri dar, f'daqqa waħda tittaqsam il-mara u r-raġel irridu jaqsmu u minn dak li jidħol mill-beħ tad-dar m'għandhomx biżżejjed biex jixtru appartament ieħor kull wieħed. Realtajiet li tqajna magħhom stajna għadna differenti u għedna kif jgħidilna ħadd ieħor ħallu s-suq isuq u ħallu n-nies jindirizzaw il-problemi tagħhom. Ma tarax, mela aħna nistgħu nkunu soċjalisti jekk ir-realtajiet tan-nies ninsewhom. Ħloqna skema tissejjaħ equity sharing fejn il-gvern jidħol sħab miegħek fil-proprjetà. Tażel b'xi proprjetà tixtri, tħallas nofsa u l-gvern jidħol għan nofs ieħor, jidħol sħab miegħek fil-proprjetà. Mbagħad bil-kumdità tiegħek bil-prezz li jibqa' fissat anke tixtri 20 sena oħra, is-sem ieħor tal-gvern jibqa' fiss dak il-prezz. Tixtriha bil-kumdità tiegħek. Jew jekk ma jkollokx il-pjaċir jew ma tistax tixtriha snin wara, il-gvern xorta jtik kundizzjonijiet favorevoli biex tista' tibqa' tgħixu dik il-proprjetà. Mela aħna nistgħu ninjoraw ir-realtajiet tan-nies li għaddew mid-dbatijiet familjari, jew li jkunu għaddew id-dbatija ta' proċess ġudizzjarju u nħalluhom ibatu aktar lil dak iż-żgħażagħ jew persuni oħrajn illi jikkwalifikaw għall-loan tal-bank imma m'għandhomx biżżejjed biex iħallsu 10% id-deposit tal-konvenju. Ħasra, ma jgħidulek ħajkolli nidħol fis-suq tal-kera, nibqa' nixħet il-flus għand ħadd ieħor. Mentri jien għandi dħol biżżejjed biex nieħu loan, imma m'għandix it-10% imġemma x'għaddi nidħol fid-dinja tax-xogħol. X'għedna?
nalqu għajnejn għal din ir-realtà? Le, il-gvern joħroġlok l-10% u. Dak meta tifhem ir-realtajiet tan-nies. Dak meta tifhem ir-realtajiet tan-nies. Realtà oħra li sibna magħna. Realtà oħra li sibna magħna persuni illi kellhom mart serju fil-passat fiequ minnu jew għandhom realtajiet ta' saħħa oħrajn, jew kundizzjonijiet oħrajn, u l-bank jgħidilhom jien lest intikom loan vera. Imma bħal kulħadd ieħor tidu ġibu polza ta' assikurazzjoni fuq il-ħajja biex tagħmel garanzija għall-loan. Mela l-bank jgħidlek tista' tieħu loan. Tmur għand l-insurance u jgħidlek le għax 10 snin ilu kont marit inti ma nistax intijilek. Ifisser li ma tistax tieħu loan. Kzuz il-tqajna ta' nies magħha dik il-problema. Jibku, nies li jiġu għandi jibku ġiżażuh niftakar esperjenza għallina mort barra l-pajjiż, tfejjaqt l-Ingilterra batni l-gvern ħallas li l-gvern u f'dan grad ħafna, immissa nfejjaq. U ħanibqa' mbagħad il-konsekwenzi tal-marda minn tejja li nfejjaq. Għax ma jistax ikolli d-dar tiegħi. U meta ġie għandi dak iż-żagħżugħ qed lilek intik soluzzjoni. U ftit ta' xhur wara tlaqna l-inizjattiva New Hope fejn verament tajna tama ġdida lil tal-persuni li jistgħu wkoll isiru sidin ta' darhom. Però ngħid ukoll naqbel miegħek kompletament illi solvejna ħafna u fadal sfidi u fadal realtajiet ġodda, però għalhekk li tibqa' gvern li tkun sensittiv għar-realtajiet tan-nies, hemmhekk ukoll l-għażla ta' 8 ta' Ġunju hija waħda jekk hux se nibqgħu mixjin lejn din il-politika ta' inċentiv li tindirizza r-realtajiet tan-nies u toffri soluzzjonijiet jew jekk hux se mmorru f'sitwazzjoni li dal-pajjiż jibda ireġġa l-arloġġ lura. Grazzi, Prim Ministru. Is-sabiħ ta' din l-attività li qed nisimgħu suġġetti varji, uħud minnhom illi joqtu lin nies oħrajn li joqtu faxxa differenti fis-soċjetà, ħanħalli fidejk għall-interventi. Għallaraw kux mixaw, tajjeb. Suzanne Piscopo jiena edukatriċi dwar l-ikel, is-saħħa l-konsumatur, u ħanaqbad ma' punt li l-Honorable Prim Ministru qed isemmi ħafna, il-ġustizzja soċjali. Mill-lat ta' ikel, għandna inizjattiva li tnediet fi frar u ġveru fej għandna il-fuq minn 450 prodott tal-ikel, 15 il-kategorija ta' ikel, li il-prezz tagħhom issa ġie stabbilit mhux tal-li hekk tal-li l-ewwel roħos u issa mhuwiex sajola sal-ħarifa nistgħu ngħidu. Din kienet inizjattiva li kulħadd ħajgawdi minnha, imma l-iktar li ħajgawdu minnha huma dawk il-familji, dawk l-individwi li forsi t-dħul tagħhom huwa baxx, li forsi t-dħul tagħhom huwa medju, fejn l-ispiża li huma jonfqu fuq l-ikel tisraq ħafna mill-perċentwal ta' dħul tagħhom, mela inti hawnhekk issa għandek kategoriji tal-ikel, għandek ikel differenti li l-gvern għamel ir-riċerka tiegħu u sab li huma dawk l-ikel li l-iktar li jixtru n-nies. U ħadem u stinka u diskuta mal-importaturi u mal-produtturi lokali biex hawnhekk dawn l-ikel speċifikament jorħos u l-prezz tiegħu jibqa' stabbilit. Li huwa sabiħ jien hawnhekk nilbes ukoll il-kappell ta' nutrizzjonista li nieħu gost lin-nies ngħinhom biex kunu jistgħu jieklu iktar ikel tajjeb għas-saħħa, li f'dawn il-kategoriji tal-ikel li roħsu u l-ħajibqgħu il-prezzijiet tagħhom stabbiliti, għandek firxa wiesa. Jekk inti għandek ċereali tal-kolazzjon, għandek firxa wiesa ċereali tal-kolazzjon li forsi fih naqra zokkoroli imma oħrajn li fih inqas zokkor u fih ħafna fibra. Jekk inti qed nitkellmu dwar bot corn beef, għandek corn beef regolari u għandek bot corn beef li fih inqas melħ u fih inqas xaħam. U nibqgħu sejrin hekk fil-kategoriji kollha tista' tgħid li l-konsumaturi jekk ikunu bil-għaqal jistgħu jħadmu rashom u mhux biss igawdu minn dawn il-prezzijiet orħos imma anke jtejbu saħħithom. U anke jekk għandna konsumaturi li naf li hawn ħafna li anke jagħtu każ pereżempju is-sostenibilità, mela inti issa pereżempju f'kategorija minnhom għandek ngħidu aħna tiġiġ li huwa importat u għandek tiġiġ li huwa lokali. Mela inti issa b'dan il-prezzijiet kif ġew aġġustati, tgħid qabel isma' kont nixtri l-importati x'dak kien l-orħos, imma issa kif ġew aġġustati il-prezzijiet tista' tmur anke għall-lokal għax tiflaħ tixtrih għalhekk qed tgħin ukoll il-produttur lokali.
U l-aħħar ħaġa l-istess li semmit tiġiġ, pereżempju jekk hawn minnkom jgħid jiena nixtieq li nixtri prodott li jagħti każ ħanejtek kif trabba l-annimal. Jiena dik hija xi ħaġa li nħoss ħafna u naħseb li hawn ħafna nies ukoll. Anke f'dawn kategoriji ta' ikel għandek pereżempju fit-tiġiġ tiġiġ li trabba fl-appert, ngħidulu free range. Jiena hekk ngħid proset lill-gvern tal-li ħoloq din l-inizjattiva qed ngħidu lil faxx speċjalment il-familji u l-individwi vulnerabbli imma qed tagħtihom ukoll dik l-inċentiv li jidraw ikunu konsumaturi għaqlin, jidraw jikkomparaw il-prezzijiet u fl-aħħar mill-aħħar ikunu jistgħu jieħdu vera valur għal flushom. Grazzi. L-ewwel nett kemm nixtieq li dal-messaġġ li bat tal-importanza tan-nutrizzjoni fil-ħajja tagħna ta' kuljum jibqa' jasal. Sa mit-tfulija, sa minn meta tfal għadhom trabi. L-ikel tajjeb iwassal għal stil ta' ħajja tajjeb u dija xi ħaġa kulturali kważi nsejħilha ta' stil ta' ħajja li nixtieq nara ħafna iżjed il-poplu tagħna illi jitgħallem iżjed wara. L-importanza tagħha l-attività fiżika, ikel tajjeb li nemmen ukoll jista' jikkontribwixxi għal stat ta' saħħa tajjeb, għal inqas problemi mediċi. Però ħammur lura fuq l-iskema stabbiltà. Telqet ukoll minn sitwazzjoni fejn għedna jew naraw jew ninjoraw ir-realtajiet tan-nies. X'realtà kellna f'dal pajjiż? Kellek inflazzjoni li minħabba l-gwerra tnejn u l-pandemija titterfa' ras għal fuq. Barra mixtutna tispara l fuq. Hawnhekk għaliex żammejna l-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuel stabbli ma bdejniex naraw dak iż-żidiet, però mbagħad rajna realtà oħra. Illi fil-waqt fl-enerġija ma kellekx realtà ta' inflazzjoni, fejn jidħlu l-prezzijiet tal-ikel kellek inflazzjoni li bdiet tilgħal fuq bis-saħħa. Qiegħda nibqgħu ċassi jew naġixxu. Tan-naħa l-oħra qalulna ħallu s-suq isuq. Però meta ħallejna s-suq isuq rajna x'kienu l-konsegwenzi u vera qalulna dan suq liberu ma tistax tmismijaw. U l-liġijiet u r-regolamenti jekk jgħidulek imma jiena nista' nibqa' insensittiv għar-realtà tan-nies u jekk nistgħu nagħmlu xi ħaġa ma nagħmluhiex. U beda proċess ta' diskussjonijiet mal-importaturi, mas-sidien ta' supermarkets f'ixkil kemm jiflaħ għamlulna mhux l-importaturi qas is-sidien ta' supermarkets, imma kurrenti minn taħt illi ma ridux illi l-gvern ikun verament man-nies. Imma minkejja dak il-kurrenti l-għaddew minn taħt sibna importaturi, sibna sidien ta' supermarkets li fehmu li rridu jagħtu l-parti tagħhom ukoll u wasalna għal patt soċjali storiku fejn għal 450 prodott tal-ikel illum qegħdin nagħtu stabbiltà sal-budget illi ġej, jiġifieri għandek prezzijiet li fi żgur mhumiex se jitilgħu sal-budget illi ġej u kienu ta' 15% anqas minn dak li huwa ir-recommended retail price tagħhom. U jekk ikun hemm bżonn li wara l-budget nerġgħu nestendu l-effetti tal-iskema, mela le niġu għandkom u nerġgħu nestenduhom ukoll. U x'kien l-effett tagħha kif għattan tajjeb int kien hemm min prova jirredikola fl-ewwel jiem u qalu dana kategorija tikel li jagħmel ħsara s-saħħa. Mbagħad bdejna nruhom x'kienu l-kategoriji tal-ikel. Però minn barra l-effett dirett fuq l-450 prodott, l-effett indirett li konna nafu li se toħloq fuq tantu tant iżjed prodotti u ħolqitu il-kompetizzjoni bejn supermarkets differenti li telqet biex jagħtu l-aqwa offerti u jagħtu l-aqwa prodotti, l-aqwa prezzijiet tal-prodotti lilkom. Dak kien il-kobor ta' dil-miżura u xrajna fil-waqt li l-inflazzjoni kienet tiela, xarej wara jew qabel rajna l-inflazzjoni fuq l-ikel tibda niżla l-isfel. Imbagħad wara rajna wkoll l-inflazzjoni b'mod ġenerali li bis-saħħa ta' dik il-miżura bdiet niżla l-isfel. Jiġifieri s-sitwazzjoni ta' traħħis tal-prezzijiet across the board. Dik hija xi ħaġa illi kieku għadna ninjoraw ir-realtajiet tan-nies ma konniex nagħmluhom għax konna sensittivi għal bżonnijiet tal-poplu u fimna dak li kien qed jiġri, wasalna l din il-miżura bid-dialogu soċjali illi wassalni ħal-ftehim dal-ftehim storiku u hekk huwa l-mod li rridu nibqgħu nħarsu l qudiem. Nindividwalizzaw minn żmien għal żmien x'ikunu l-isfidi, sfidi se jibqa' jkollna. X'ma kellniex sfidi, pandemija, gwerra, realtajiet internazzjonali, dak huma wara kollox is-sitwazzjonijiet li tiltaqa' magħhom meta tmexxi pajjiż,
però għal kull sfida inwieġbu billi nibqgħu viċin, reali, realistiċi u noffru s-soluzzjonijiet il-poplu tagħna. Ekstar snari, suġġett tal-proprjetà, l-akkomodazzjoni soċjali, badna l-iskema stabilità wkoll ħanimxu għal suġġetti oħra għal ħafna nies. Nħalli għall-intervent li jmiss. Good evening. Jiena Dr. Garrett Grek, veterinarju, naħdem għaw Malta, naħdem fis-settur privat. Ġifieri jiena nara annimali fl-irsiet u anki pets bħal klieb uqtates. Jiena sifirt, studjajt barra, grazzi ħafna għal sagrifiċċji tal-familja tiegħi. Dawn kellhom jagħmlu sagrifiċċji finanzjarji biex batuni barra biex nistudja. Jiena ġejt lura fl-2010 u bdejt niltaqa' mal-kollegi tiegħi. U min qalli welcome to the jungle. Kont ngħidulhom xi ġifieri. Issa tara. U ngħidulhom imma din ħaġa kif mhux regolata. U din ħaġa l-oħra kif mhux regolata. Għatlek jiena welcome to the jungle. Tistin wara rajna riforma kbira, grazzi għal Partit Laburista li tara fil-Gvern. Saret riforma kbira tal-liġi tal-Animal Welfare, il-kapitlu 439. U dak iż-żmien imxejna pass ma' pajjiżi kbar Ewropej u waqqafna il-moħqrija li jiġu ċriki għaw Malta. Daw ġew ibbanjati minn pajjiżi kollha. Niftakar is-Sur Galdes kien hemm u dana kienet motivazzjoni tajba. Fl-istess ħin saret riforma u nħoloq il-pożizzjoni tal-Kummissarju tal-Animal Welfare. U dan, flimkien mad-Dipartiment tal-Animal Welfare, beda jsir ħafna xogħol biex nwaffqu il-moħqrija fl-annimali u Malta. Kien hemm iktar ħsieb għal ħarsien tal-annimali u bdew mixin l-affarijiet tal-aħjar. Jiena kont narhom, ġieli kont immur nejn id-dipartiment għax ma kellhomx biżejjed nies jaħdmu hemmhekk. Ma kellhomx tobba biex jgħinuhom. U kont immur kont ikun barra fuq xogħol jgħidu nisma' għandek xans tiġi kont imur bil-qalb kollha. Pass dat-dipartiment kiber. Illum il-ġurnata rajna riformi kbar. Hemm iktar nies jaħdmu hemmhekk. M'għadniex nisma' isma' jiena ċempilt il-1717 mhux jirrisponduni x'nista' nagħmel. Jiena ċempilt il-1717 qaluli m'hemmx nies biex imorru. M'għadniex nismagħhom dal-affarijiet. Qed isir ix-xogħol sewwa u l-moħqrija qed tonqos. Din hija xi ħaġa immens tajba. Xtaqt insemmi punt tal-isptar tal-annimali ta' Taqali. Fil-bidu kulħadd kien daqsxejn xettiku fuqu tal-isptar. Għaliex? Jiftaħ sptar, sa jiġri. Imma mali tal-Gvern Laburista dana għamel tender biex is-servizz hemmhekk ikun ħafna ħjar, servizz ta' speċjalizzazzjoni, servizz ta' 24 siegħa kuljum, il-ġimgħa kollha. Xiġifieri, min qam f'nofs tal-lejl u kellu problema bl-annimali tiegħu, dan qabad u mar l-isptar u nqeda. Jekk ma sabx it-tabib personali tiegħu, mar u sab servizz veterinarju. Jiena wkoll iqdejt minn dan is-servizz. Għaliex? Għax meta kelli pazjenti kellhom bżonn kura intensiva ta' 24 siegħa għal tul ta' żmien, jiena referejthom għal dan l-isptar. U dana żied iċ-chances li dan il-kelb joqgħodus fih. Ġifieri kien servizz li vera kellna bżonnu. Sfortunatament kulħadd sema dan l-isptar għalaq għax kien hemm xi problemi ta' ħsara. Il-Gvern ħa azzjoni immedjata. Issa smajna li fl-aħħar l-isptar ħajrġa' jinfetaħ. U mhux tal-li hekk, l-isptar ħajsir Learning Hospital, ġifieri ħajkun hemm li ħajalmu fih. Għaliex? Għax smajna wkoll li ħassir il-kors tal-veterinarja u Malta. Din naħseb hija xi ħaġa tajba. Għaliex il-livell tal-professjoni tiegħi nista' nimmaġina li ħadd titlaq dejjem il fuq. Ħajkollna professuri għalliema f'dan is-settur jiġu għaw Malta, ħajalmu, jiena wkoll nista' ngawdi minnha dil ħaġa għaliex? Għax jiena irrid nagħmel l-iżvilupp kontinwu tal-professjoni tiegħi. Dana nista' nagħmlu għaw Malta, issa m'hemmx għalfejn siefer, m'hemmx għalfejn nieħu jumejn leave plus iż-żmien tal-kors, għandi s-servizz għaw Malta. Min jigradu għaw Malta
ħajkollu benefiċċju kbir, għax dan ħajkun qed jistudja fl-ambjent fejn jixtieq jaħdem. Jekk jiena ħammur nistudja barra u ħanitgħallem fl-irtijiet ta' barra, mhux sa nifhem kif jaħdmu l-irtijiet ta' Malta, mhux sa nifhem il-klima tagħna x'tagħmel lill-annimali tagħna u Malta. Min jiggradwa Malta għandu l-opportun issa li anki fl-ewwel sentejn ikollu dak li ngħidulu professional development phase mill-aqwa għax ħajkollu professuri għaw Malta li jistgħu jiggwidaw u jittutorjaw dawn l-istudenti li ħajgradwaw fid-dottorat tal-Mediċina Veterinarja. Grazzi u prosi. Ħansaqsikom domanda, kemm hawn minnkom li huma sidin tal-annimali hawnhekk? Kulħadd kważi. Jew wieħed minnkom. U kollha nafu, l-annimali tagħna parti mill-familja le. Jordu magħna fis-sodda, ishom tal-familja, qabel ġejtaw it-tifla tibgħat lil WhatsApp il-videos tagħha tħossib l-annimali. Din hija realtà l-għandna fil-pajjiż tant animal lovers. Però kellna di ċirkostanza li semma l-ħabib tagħna fejn l-ewwel wieħed l-isptar ta' Taqali ġieli f'nofs ta' lejl ikollok emerġenza u tittieħu l-kelb. Malaq. Kien hemm raġunijiet, servizz eċċellenti li kien jingħati hemmhekk immalaq. U kienet daqqa ta' ħarta. Għax hija ċirkostanza f'nofs ta' lejl tittieħu l-annimal biex jiġi kkurat u ma tistax tikkurah m'għandekx fejn. Provajna nsibu soluzzjonijiet u kien hemm fixkel aktar milli jien, però konna determinati li naslu u kollaborazzjoni mal-Emkast ukoll kbur illi erġajna wassalna biex dal-isptar jerġa' jinfetaħ kien kruċjali nemmen li konna sptar għall-annimali f'dan il-pajjiż. Kienet sfida, però kuntent illi rnexxilna naslu għalija. Ma t-tieni użu ta' dal-isptar huwa jew twieled minn sfida oħra. F'dal-aħħar snin, kemm illi niltaqa' ma' ġenituri u jgħidu li it-tifel kellu jmur jistudja l-Ungerija ħajja t-tifla, ħafna drabi. Kors li jiswa 20,000 euro. Kelli nħolhom. Jew għandi t-tifel u t-tifla li jixtiequ isiru veterinarji, imma bil-paga ma naffordjawx nibatuhom. Għandhom dak l-uġieħ il-qalb billi t-tfal tagħhom irdu javvanzaw u ma jaffordjawx iħallsulhom l-edukazzjoni. Jew ma jixtiequx li t-tfal tagħhom jitilqu għan numru ta' snin barra l-pajjiż. Dak huma r-realtajiet li kien hemm tant ġenituri li tħattu dwarhom magħna. U hemmhekk kattina tal-pajjiż li jitkellem il-ħin kollu dwar it-tkabbir ekonomiku, walla ħares mhux hekk. Dak it-tkabbir ekonomiku irid dejjem isarfu fil-ġid komuni. U huwa dak il-prinċipju ta' twessieħ tal-ġid komuni li wassalna biex ħadna deċiżjoni ċara flimkien ma' kollaborazzjoni Università Barranija u koll Emkast Università Barranija dal-kors se nibdew niprovduh ġewwa Malta, niprovduh lil dawk l-istudenti kollha li jkunu lesti li jidħlu għalih, isir f'din l-iskola ta' Taqali wkoll fl-isptar tal-annimali. Dak meta inti tirrikonoxxi realtajiet tan-nies x'inhuma, dak meta r-realtajiet tan-nies taġixxi dwarhom, tajna kelma, tajt kelma lill-ġenituri u dik il-kelma ma waqafniex naħdmu sakemm wettaqnija f'soluzzjoni konkreta. Suġġetti differenti u suġġetti li joqtu lin-nies ħanaddu għall-interventi ieħor suġġett ukoll għal ħafna nies u ta' importanza f'ħajjitna. Nħalli fidejk. Il-lejli tajjeb, Onorevoli Prim Ministru lilek u l-kulħadd li hawnhekk, mela jiena jien Farrugia ġej minn qasam sportiv. Qiegħed affiljat f'żewġ klabs, wieħed tar-rigatta u wieħed tal-water polo. Ma nistax ma napprezzax ix-xogħol siewi li qed jagħmel il-Gvern dawn l-aħħar snin fl-aħħar xhur fil-qasam sportiv. Infakrek daqsxejn fuq MOU li sar milux bejn il-Gvern u l-klab tar-rigatta fejn jibnew bil-premises tal-klabb. MOU ħor li sab bejn il-Gvern u l-klab tal-water polo fejn ħajsir it-tisħin tal-pixxina li ħad tkun ta' benefiċċju kemm għall-klabb u kemm għan-nies tal-komunità tar-Raħal. Affarijiet oħra li jagħmel il-Gvern huma il-benefiċċju li jagħmel fil-taxxa, it-tnaqqis tat-taxxa mit-18% għal 7.5% u l-benefit tal-parents li jieħdu 300 jekk it-tfal ikunu qed jitrenjaw fil-klabb.
Dan huma affarijiet li huma reali, li huma għal-futur ta' waliedna. Nirringrazzjak minn qalbi u proset ta' xogħol siewi li qed tagħmlu fil-qasam sportiv. Grazzi. Grazzi lilek, kemm nemmen fl-sports bħala dak li jagħti prinċipju valuri sodi li żgħażagħ tagħna. U kemm fraħtu wkoll meta kellna tant riżultati sbieħ fil-lob tal-pajjiżi żgħar, fl-investimenti li għamilna. Tmur tara il-pixxina fil-kumpless ta' Bormla ġmiel kbir. Investiment b'saħħtu, investiment multimiljonarju, però meta tara l-ġenituri u ż-żgħażagħ jipprattikaw id-disciplina li tant iħobbu hemmhekk u tarhom tant sodisfatti dan huwa l-aqwa investiment li stajna għamilna. Morna l-Marsa fl-sports ħabb tant sabiħ investimenti ieħor qawwi, però tara tant żgħażagħ li iħarġu lilhom infushom fid-disciplini rispettivi tagħhom, tara tant talent u hemmhekk li jrid jibqa' jkollna dan l-investiment b'saħħtu. Imma mbagħad kellna it-tant eluf f'dan il-pajjiż li huma dilettanti tal-motorsports. U qalulna dik it-trakkamma lilkom tant weduna. Meta ġejja? Jintajt kelma fuq da suġġett numru ta' snin ilu li dik it-trakka se tkun qed titwettaq. U fejn qegħdin illum? Fejn qegħdin illum? L-art li ġiet allokata kien hemm sfidi għax biex ġiet mogħtija l-art kellhom isiru relokazzjonijiet ta' proġetti oħrajn, ta' fabbriki oħrajn. Kellek il-fondi biex tagħmel proġett bħal dan qed nitkellmu miljuni. Il-fondi qegħdin hemmhekk. Kellek il-proċess ta' planning tal-Awtorità tal-Ippjanar. L-ewwel parti ingħalqet u tlestiet. Kellek it-tindif tal-art li tlestiet ukoll. Issa li ngħaddu biex nibdew nimplementaw l-ewwel parti li se tkun dik ta' drag racing tal-proġett se jibqa' wieħed mill-legati ta' dan il-gvern. Dak il-proġett wetna li se jitwettaq u se jkun qiegħed jitwettaq. Tajt kelma ċara lid-dilettanti kollha tal-motorsports u se nagħtuhom faċilità state of the art li tkun verament tixraq lil dak l-eluf ta' dilettanti li għandna f'pajjiżna. Dilettanti mbagħad għandek min jipparteċipa ħiliet kbar, verament aħna neċċellaw f'tip ta' sports. Però mbagħad ukoll titkellem b'dil forsi passjoni, nitkellem b'ftit passjoni dwar l-isports għax verament inħobbu. Inħobbu u verament inħoss li jagħtik stil ta' ħajja tajjeb. U għalhekk li nappella l-żgħażagħ tagħna, nappella l-ġenituri illi minn meta jiżżar ħudu tfal ħajamlu attività fiżika. Ix'inhi d-disciplina? Ix'inhi? Nappella il-ġenituri ipparteċipaw f'attività fiżika. Kemm jgħinek, kemm tħossok aħjar mentalment, kemm tħossok aħjar fiżikament, kemm iżomm il-mart il-bot anke meta taqaddan ma' nutrizzjoni li tkun waħda tajba. U dan huwa l-istil ta' ħajja li rridu nippromovu f'dan il-pajjiż. Hekk meta nitkellmu dwar kwalità ta' ħajja b'saħħitha, ninċentivaw l-isports, ninvestu bis-saħħa fih bekk li nistgħu nibqgħu insaħħu lil pajjiżna. Wasalna għall-aħħar intervent il-qatna ħafna suġġetti Prim Ministru nistiednek ukoll li ma l-intervent tiegħek għall-istudenta li se tkellimna torbot ukoll il-kummenti konklusivi tiegħek. Inħalli fidejk. Selmilkom u lejla tajba, grazzi Onorevoli Prim Ministru ta' din l-opportunità naqsam sibijieti hawnhekk magħkom. Jiena Svetlana Falzon, għandi 18-il sena. U studenta fil-kors tal-liġi ġewwa l-Università ta' Malta. Għal dawn l-aħħar 3 snin bħala studenta tal-edukazzjoni terzjarja dejt nibbenefika mill-istipendju. U għal dawn l-aħħar 3 snin kull sena ibbenefikajt minn żieda fl-istipendju. Forsi ġieli smajna ċertu żgħażagħ jgħidulek imma 9 euro fix-xahar żieda x'nistgħu nagħmlu biha. Jiena il-dawn iż-żgħażagħ ngħidilhom li fejn lura fl-2022 kellna stipendju ta' 91 euro 75 ċenteżmu. Illum il-ġurnata qed nibbenefikaw minn stipendju ta' 113 euro 35 ċenteżmu. Jiġifieri f'temm ta' 3 snin kellna żieda ta' iktar minn 20 euro fix-xahar. Għal daqstant inħossni tassew fortunata u grata li flok ma rrid inħallas
biex inkompli nistudja minflok qed niġi inċentivata tal-li bqajt għaddejja bil-ħajja akademika tiegħi biex bekk inkun nista' nwettaq dak li dejjem xtaqt. Għalhekk nitnemmen li l-istipendju hija għodda tajba ħafna biex inkomplu nħeġġu u żgħażagħ ma jaqtawx qalbhom biex javvanzaw fi professjoni tal-interess tagħhom. Hekk anke nkomplu ntejbu l-istandard akademiku professjonali f'Malta. Avolja minix f'kors preskritt jew jekk imsemmija high priority, ma nistax ma nsemmix iż-żieda li qed jibbenefikaw minna studenti ta' dawk il-korsijiet li huma konsidrati ta' bżonn f'pajjiżna. Korsijiet li għandhom x'jaqsmu mal-AI, xjenza, engineering, fost korsijiet oħra. Nifhem il-bżonn ta' din l-inizjattiva għax naf li s-soċjetà dejjem qed tiżviluppa u qed tiġi bżonn aktar minn dawn it-tip ta' professjonijiet. Ma nistax ma nsemmix ukoll benefiċċju tal-500 euro li ħajkunu qed jirċievu il-ġenituri ta' dawk l-istudenti li qegħdin fl-ewwel sena post-sekondarju biex bekk inkunu ta' għajnuna kemm għall-istudent kif ukoll għall-familji tagħhom. U hekk il-familji jistgħu jkunu ta' sosten u support għal dawn l-istudenti biex ikomplu iwettqu u jkomplu iwettqu l-ambizzjonijiet tagħhom billi javvanzaw fl-iskola. Nikkonkludi billi ngħid li dawn huma biss ftit mill-affarijiet li tagħna dan il-Gvern Laburista biex ikollna ħajja, ekonomija u pajjiż aħjar. Għalhekk għandi l-fiduċja fil-Partit Laburista għax naf li kien u ħajibqa' jagħti s-saħħa lilna żgħażagħ. L-ewwel nett nawguralek ħafna suċċess fl-istudji tiegħek anke fil-karriera eventwalment. Għamilt żewġ punti li huma verament interessanti. Waħda minnhom id-direzzjoni strateġika li ħadna għat 3 snin, fuq medda ta' 3 snin. Jiġifieri tlaqna mill-punt lejn fejn qegħdin naraw iż-żgħażagħ tagħna li jistgħu jaħtfu l-aqwa opportunitajiet f'dan il-pajjiż. Fejn huma l-aqwa niċeċ ta' opportunitajiet? X'inhuma l-ħtiġijiet tal-pajjiż ukoll? Il-bidliet ekonomiċi, il-bidliet soċjali. Lejn fejn irriduna ninċentivaw iżjed biex nieħdu id-direzzjoni strateġika tal-pajjiż. U kien għalhekk li ħloqna ta' 3 kategoriji ta' korsijiet, għandek il-general, għandek il-preskritti u għandek dak li huma high priority, fejn għandek il-korsijiet li huma preskritti u high priority fuq medda ta' 3 snin se nkunu qegħdin indaħlu 46 kors ġdid. Ftit aktar terġa' minn 46 kors ġdid. Li da se jkollhom stipendji marbutin magħhom illi se jkunu miżjudin b'mod sostanzjali propju biex ninċentivaw lejn fejn irridu nieħdu żgħażagħ tagħna biex jaħtfu dal-aqwa opportunitajiet. Issa biex tagħmelha din ma rridx biss il-viżjoni, rid l-istudju vera, rid l-istrateġija. Però meta ġejna fl-aħħar mill-aħħar kemm se ninċentivaw fiha, x'se nixħtu biex nagħtu dal-inċentivi. U meta rajna l-investiment li kien meħtieġ hemmhekk kien ta' 6 miljun euro u nofs. Tajnieh għax nemmnu illi l-żgħażagħ tagħna rridu nagħtuhom l-aqwa opportunitajiet. U għalhekk li d-diskussjoni terġa' toħodni lejn dik aktar wiesa tal-fejn irridu nieħdu l-ekonomija tagħna. Bekk illi konsistentement nitħattu li rridu nkabru l-ekonomija tagħna b'mod sostenibbli, mhux biss miżuri bħal dawn, imma biex dik l-ekonomija tikkontribwixxi biex nistgħu nsaħħu miżuri bħal dawn bħat tisħiħ tal-istipendju b'mod iktar miżjud f'kategoriji partikolari ta' korsijiet, ma biex ikollok ekonomija b'saħħitha trid xogħol, trid ġib l-investiment. U dak kienet ngħid la-riċetta ta' suċċessi li kellu dal-Gvern mill-2013 il quddiem. U fit-8 ta' Ġunju hemm deċiżjonijiet ċari li kull wieħed u waħda minnkom irridu jieħdu. Jekk aħniex se nibqgħu mixjin f'dit triq tas-suġġetti li tħaddidna llejla, nindirizzaw ir-realtajiet tan-nies u naġixxu dwarhom, jew aħniex se nħallu l dak l-establishment illi kif smajna ħoloq inġustizzji mal-poplu, ħoloq inġustizzji fuq inġustizzji, ħoloq biżijiet fuq il-poplu tagħna u ħalla l-poplu għarrieħu. Mela l-għażla ta' 8 ta' Ġunju ma' kuljum li għaddi qed tassumi dimensjoni dejjem akbar. Għalhekk l-għażla
hija ċara għażla favur lokalitajiet isbaħ, lokalitajiet aktar b'saħħithom, x'tip ta' Ewropa rridu x'Ewropa tal-armamenti jew Ewropa tal-paċi, irridux illi l-poplu jżomm f'idejh is-sovranità li jkunu li jażel il-gvern li jmexxih, jew jekk dik is-seta dak id-dritt tal-poplu li bil-vot tiegħu jażelu jekk dak il-vot u x'sejjer ħieħ lil ħaddieħor illi jmexxi minn wara u jinteressaħu u ma jinteressax minn ħaddieħor li komdu kulħadd dawk huma l-għażliet li għandna qudiemkom. Għalhekk l-għażla hija waħda ċara, l-għażla hija jekk hux se nibqgħu nagħtu s-saħħa lill-Lawċin, jekk hux se nibqgħu nagħtu s-saħħa lill-Maltin u s-saħħa lill-Vendriżi. Grazzi minn qalbi.